il Nigel Mifsud minn Television Malta. Ġejt għal darbohra semmejt fid-diskors tiegħek referejt għal rapport tal Caritas u semmejt diversi rakkonti li tqajt magħhom ta' persuni li qed ibatu biex ilaħqu mal-ħajja. Madana kollu għadek ma milx commitment dwar il-paga minima jekk din għandix li żdiet l-għonet il-pożizzjoni tiegħek dwar il-paga minima u jekk hux lest li tintrabat minn issa illi tolli l-paga minima skont kif rakkomandat mill-Caritas. Il-preferenza tagħna diġà għadnija u l-preferenza tagħna hi illi inti minflok taqbad u tolli il-paga minima billi tajt minn daqshekk għandha ssir daqshekk għandek tgħin lil min qiegħed fil-paga minima illum joħroġ minnha billi isib ġobb aħjar u billi tħarġu sabiex isib ġobb aħjar. Iva jew le taqbel il-paga minima nazzjonali tiżdied bi 3.5% għal 3 snin wara xulxin kif jirrakkomandaw l-Alleanza tas Soċjetà Ċivili? Iva naqbel.